Jippersistu d-direttivi fl-Isptar Monte Carmeli wara li numru ta' ħaddiema li kienu daħlu jaħdmu hawn sentejn ilu spiċċaw jitqabdu jagħmlu wkoll xogħol ta' manutenzjoni jew ta' kostruzzjoni minkejja li dan ma kienx stipulat fil-kuntratt tagħhom. Id-direttivi nħarġu mill-General Workers Union il-ġimgħa li għaddiet, union li tirrappreżenta madwar 40 impjegata affettwati u li fost l-oħrajn kienu ordnati ma jagħmlu x-xogħol ieħor ħlif dak imniżżel fil-kuntratt tagħhom sakemm ma jitħallsux żejjed tiegħu. Dan għaliex dawn l-impjegati li kienu qed jagħmlu xogħol ieħor apparti dak fil-kuntratt ma kinux qed jitħallsu għalih. Fl-aħħar xhur anke persuni li kienu mniżla bħala cleaners spiċċaw jagħmlu xogħol saħansitra fuq is-saqaf f'dan il-post li kif repetatament kien rappurtat jinsab fi stat diżastruż. Jirriżulta li l-iskop ta' dawn id-direttivi kien li l-ħaddiema jibdew jieħdu ħlas żejjed tax-xogħol li jagħmlu biex bekk jollu xi ftit il-pagi tagħhom. Dan għaliex oriġinarjament jiġifieri madwar sentejn ilu l-ħaddiema affettwati kienu ġew impjegati bħala ħaddiema tal-manutenzjoni iżda minflok tqassmu fi gradi differenti u fil-kuntratt ġew imniżla bħala cleaners, assistant clerks u clerks. Kien intqalilhom li din kienet biss xi ħaġa temporanja. Net News jinsab infurmat li l-gradi li kienu affettwati minn din is-sitwazzjoni fejn jagħmlu xogħol mhux skont il-kuntratt huma l-cleaners, assistant cleaners u l-clerks li jaqilgħu pagi ta' madwar 770 euro, 850 euro u 950 euro fix-xahar rispettivament. Dawn il-pagi ilhom f'dan il-livell mingħajr l-ebda żieda għall-aħħar sentejn. Il-General Workers Union iddeskriviet is-sitwazzjoni bħala inaċċettabbli filwaqt li għallhom jibdew diskussjonijiet biex dawn l-irregolaritajiet jissolvew hekk kif fi kliem il-Union is-sitwazzjoni kienet qed toħloq diskriminazzjoni. Iżda Net News huwa infurmat li ma li bdew id-diskussjonijiet minflok ingħataw allowances tax-xogħol żejjed li qed jagħmlu, it-tmexxija tal-Isptar Monte Carmeli ordnat lil dawn il-ħaddiema biex jagħmlu biss ix-xogħol kif inhu stipulat fil-kuntratt. Bekk dawk li huma cleaners jagħmlu biss xogħol ta' tindif minflok ingħataw allowance żejda u jkomplu jagħmlu dak li hemm bżonn kif inhu mixtieq u xieraq. Din id-deċiżjoni urtat bi kbir lil ħaddiema li qed iqisu din l-azzjoni bħala tpattija tant li l-mentaw ukoll mal-union li qed tirrappreżenthom. Minkejja dan ġew informati biex għalissa jagħtu ċans li d-diskussjonijiet ikomplu u jagħmlu biss dak ordnat lilhom il-management tal-isptar għaliex jekk le qed jirriskjaw li jitkeċċew.